Tnediet uffiċjalment sejħa ġdida taħt il-Programm Ewropew MFAF 2021-2027 bilan li s-sajjeda jkollhom aktar opportunitajiet biex jiddiversifikaw id-dħul tagħhom. Dan taħbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajd u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo, il-Ministru għall-Fondi Ewropej u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi u s-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Elisha Buġeja Sajd. Din is-sejħa għandha allokazzjoni ta' 500,000 euro b'50% fajnuna pubblika u sa 75,000 euro massimu finanzjament għal kull proġett. Hija miftuħa għal dawk is-sajjieda li għandhom liċenzja MFA jiġifieri full-time jew MFB jiġifieri part-time u se tibqa' miftuħa sal-aħħar ta' Diċembru 2026 bl-ewwel skadenza l-applikazzjonijiet tkun fl-10 ta' Ottubru 2025. Permezz din l-iskema s-sajjieda jistgħu jinvestu f'attivitajiet li jikkumplementaw ix-xogħol tagħhom fosthom turiżmu relatat mas-sajt, edukazzjoni, servizzi ambjentali jew saħansitra stabilimenti ta' ikel relatati mas-sajt. Kull nefqa trid tkun apparti minn pjan tan-negozju li jiġi sottomess flimkien mal-applikazzjoni. F'kumment ma' One News il-Kap Eżekuttiv tas Servizzi Ewropej f'Malta, Rodrik Zerafa, spjega li din il-miżura se tkun qed tkompli tqajjem il-kreattività fis-settur tas-sajt. Ula Servizzi Ewropej Malta l-darba se tkun qed tagħti lajnuna bla ebda ħlas ta' xejn biex is-sajjieda jkunu jistgħu jiġu l-qudiem bil-proposti tagħhom kif jistgħu jagħmlu s-settur tas-sajt aktar innovattiv, kollox li jrendi aktar ukoll anke fi żmiet li jkunu ftit aktar kwieti u Servizzi Ewropej Malta bla ebda ħlas ta' xejn ħatejnhom fl-applikazzjoni tagħhom. Il-Ministru Refolo, il-Ministru Zrinzo Azzopardi u s-Segretarju Parlamentari Buġeja Sajd tennew li permezz din is-sejħa l-Gvern se jkompli jsaħħaħ id-dħul tas-sajjieda Maltin u Għawċin. Saħħu li permezz ta' investimenti bħal dawn il-Gvern qed ikompli jgħin lis-settur tas-sajd biex ikompli jikkontribwixxi għal ħarsien tal-identità ta' pajjiżna.